Simulej. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor bil-kelma qaddisa Alla. Inħeġġiġkom biex tiftħu qalbkom, tiftħu idnejkom u ħalli l-mulej jkellimkom minn din il-kelma. Ejja nitolbu fl-imkien, kulħadd jgħid warajja minn qalbek, jgħidlu Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Mulej għatin il-ġuħ. U waqt li qed nisma' din il-kelma, ħalliha tidħol f'qalbi u tinvidli qalbi u tatini revelazzjoni u trasformazzjoni f'ħajti. Nati lilek mulej kull glorja u tifħir u grazzi Spiritu Santu li din il-kelma tagħmilha ħajja f'qalbi f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Alleluja. Okay. Morru fil-ktib ta' Galatin kapitlu 5. Galatin kapitlu 5. Galatians bil-Inglis. Galazzi bil-Taljan. Alleluja. U Galatajn bil-Awċi. Il-Lawċin insalimulkom minn Malta, from overseas. Alleluja. Galatin kapitlu 5 huwa il-passaġġ li jitkellem ħafna bħalma tafu fuq il-frott, il-mixja tal-Kristjan fl-ispirtu. U l-lum iktar mill-li ħan id-dilja mill-frott imma ħan naqraw xorta dal-passaġġ għaliex ovvjament il-serje li kon bdejt ftit ġimatilu kien fuq il-frott tal-ispirtu. Għalhekk naqraw il-passaġġ, għandna ħafna xinajdu fuq din il-kelma saħwa. Morru fi ktib ta' Galatin 5 vers 16. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu. U taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Jiġifieri għal ġibdiet tal-ġisem. Għal dak li l-ġisem jajjat u jwerzaq għalih. Infakkarkom u jekk qatt ma smajtuhom please għamel mezz li tisma' l-messaġġi tiegħi fejn għamilt 20 messaġġ in spiritu għandek ruħ u tiġi ġisem. Please isimgħuhom sewwa. Kull min huwa mwieled minn ġdid, l-ispirtu tiegħek huwa diġà qaddis. Tiġà huwa l-istess natura tal-missier tas-sema. L-ispirtu tiegħek. Li kieku int m'intix imwieled minn ġdid, jiġifieri dal-messaġġ huwa b'mod esklusiv għan-nies ta' Alla, għan-nies li jridu jimxu ma' Kristu, għan-nies b'mod speċifiku għan-nies li huma mwielda minn ġdid. Il-bniedem li mhuwiex imwieled minn ġdid ma jistax jimxi fl-ispirtu. Mela meta tara bniedem tad-dinja jagħmel dak kollu li jmur kontra l-Ispirtu Santu u l-frott tal-Ispirtu tiċċassax għax qed jipproduċi minn dak li hu. Issorprendi ruħek huwa bli titnikket jekk tara nies li jgħidu li huma Kristjani, però mbagħad il-frott tagħhom ma jagħtix xhieda ħanejtek għalissa ta' dak li huma tgħidu fuq l-istqarrija tagħhom. Vers 17. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. Meta ngħidu passjonijiet, jiġifieri ġibdiet, u mhux nitkellem biss għas-sess. Mhux nitkellem biss għas-sess. Is-sess hija waħda minnhom. Imma korla jitlalek, tirrabja malajr, tuħu għalik malajr, toffendi ruħek malajr, titkellem ħażin, tejr, titqasqas. Dawn ma kollha opri tal-ġisem. Imma oħrajn huma speċifiki imsemmijin hawnhekk. Da kollu imur kontra l-ispirtu. Qed jitkellem issa l-ispirtu Alla li jammar fik bħala Kristjan. U daw l-affarijiet
U l-ispirtu huwa kontra l-ġisem, ġifieri l-ispirtu inti innotajt li meta twilit minn ġdid dħalt f'battalja li ma kontx taf li teżisti qabel. U l-battalja ma ġietx m'ommok missierek jew mal-pastor jew mar-raj jew mad-djaknu jew mal-brother. Il-battalja bdiet minn fik. Fik. Għax għandek, believe it or not, tismawa. Għandek kam għandek ġisem, tħaddem kemm tħaddem dal-ġisem, u għandek tuħu ħsibu, għax bieħ biss tista' tgħix fuq din l-art. Imma dal-ġisem qatt mu ħajjiret il-ġenna. Infatti, you have a piece of hell in you. Ġifieri, ftakar li l-art id-dinja hija taħt is-saħta tad-dnub. Jina inti dal-ġisem huwa magħmul mit-trapp li d-dinja ġiet saħta fuqha. Ftakar xejn il-mulej? Li l-art misħuta. Issa, hija temporanjament fejn jiena u inti morru nistgħu nberkuha, nikkonsagrawha l-art, però fl-aħħar mill-aħħar din l-art tiġi mibdula u mġedda. Għalhekk il-mulej jgħidlek li għad jiġi żmien fejn Alla jagħmel dinja ġdida, art ġdida u sema ġdida. Amen? Infatti, kull ma ħalaq Alla kollox irid jitwiled minn ġdid. Kollox irid jitwiled minn ġdid. Inkluż id-dinja, inkluż in-natura. Kollox, skont Romani 8 u Romani 5, kollox ġi taħt is-sudditu tad-dnub, tas-saħta. Inti ġejt maħruġ mid-dinja għax int twilit minn ġdid. Imma tadbaqalek biċċa mid-dinja fik, tissejjaħ ġisem. Allura l-moment li inti twilit minn ġdid, hemm battalja fik. Issa, il-battalja tista' tonqos jekk dal-ġisem ma titimawx. Jekk l-affarijiet li dal-ġisem jgħidlek għamel ma tagħmilhomx għax imbagħad toqtlu bil-ġuħ. Imma it's amazing kemm jirkupra malajr jekk tagħtih biċ-ċekel. Semmi li mdunu b'trid. Tkun ilek ma tagħmlu darba, dajt illallu ma kemm ġejt diffiċli. Kemm jirkupra malajr? Mela oqtlu bil-ġuħda ġisem. Għal-ġit tiegħek. Sewwa, mhux għax Alla ma jibqax iħobbok, Alla dejjem jibqa' jħobbok. Infatti Alla jħobb anke dawk li hemm l-infern sfortunatament. Il-passjoniet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. Għal dawk li forsi ilkom fil-mulej u dawk li għandkom ġodda, il-liġi kienet għal bniedem mejjed. Kontu tafuha? Il-liġi kienet mogħtija għal bniedem mejjed. Efesin kapitlu 2 tgħidlek li aħna konna mejta fid-nubietna, ma meta twilidna minn ġdid, spiċċajna nirċevejna kreatura ġdida, kreazzjoni ġdida, u issa aħna tnejx. Inti, believe it or not, inti li mwilet minn ġdid, inti li Kristjan ġenwin, mhux jiġifieri għax perfett, ġenwin. It is the place where heaven and earth meets constantly. Inti dik il-biċċa fejn is-sema u l-art jiltaqgħu kontinwament. Fejn is-sopranatural u n-natural jiltaqgħu kontinwament. Fejn id-divin u n-naturali jiltaqgħu kontinwament. Amen? Però dak li hemm fik jiddomina in-natural. Amen? Però f'kollox fil-ħajja hemm l-għażla. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu m'intomx taħt il-liġi.
Il-mejjel tal-ġisem huma magħrufa, żina. Sess barra miż-żwieġ, kwalinkwa tip ta' sess ieħor li m'għandux jaqsam ma' żwieġ bejn koppja miż-żewġin, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħħer, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda partiti, invidja, sokkor, dbaħħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Nwissikom, bħalma wissejkom qabel min jagħmel dawn. Min jagħmel dawn. Ġifieri min kontinwament jgħix f'dawn l-affarijiet. Ma jridx is-saltna Alla. Ma jridx is-saltna Alla. Issa, number one, tiftakar xejn il-mulej jekk bniedem ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara u lanqas jidħol fis-saltna Alla? Inti trid is-saltna Alla meta titwiled mill-ġdid. Ma tridx is-saltna Alla meta ġismek jitfgħu fit-tebut. Trid is-saltna Alla meta titwiled mill-ġdid. Allura eżgħod attent. Jista' jkun jasal punt f'ximkien fejn il-bniedem li tant ta' ħajtu għadnub li tilef dak li darba irċieva. Xorta hemm iċ-ċans li tista' tindem, li tista' terġa' iġġedded, tiġi mġedded, revived. Infatti revival is not for the world. Revival is for the church. Kontu ta' fuq li revival mhux għad-dinja? Revival għal dawk il-Kristjani li ġi darba kienu ħajja imma mietu. Jekk taqra l-Apokalessi kapitlu 1, 2 u 3, Ġesu jitkellem ma' knejjes li qed iwissihom għodu attenti qed tmutu. Għodu attenti. Mela jekk inti tħalli il-dlub jelbek u x'inhu? Tispiċċa tirriskja tmut, tinqata' minn Alla. Issa mhux qed ngħidlek jekk tagħmel dnub Alla qed jaqtak jew għax jagħmel dnub l-għada jiena daqshekk kif kollox. Le. Ġeneralment huwa bniedem, il-Bibja titkellem bħalma tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 10, dawk li jibqgħu jgħixu fil-ħajja ta' dnub ċaħdu l-grazzja tal-Alla. ċaħdu u qed jirfsu fuq id-demm qaddis ta' Kristu kalpestaw u affendew l-Ispirtu tal-grazzja. Morru qaraw Lut 10. Omodu ħsieb. Insomma, biċċa laħma ta' wara, dik biċċa laħma. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, lena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tjieba, l-fidi, l-ħlewwa, ir-rażan, kontra dawn m'hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu, ismawha, salbu l-ġisem bil-ġibdiet. Min isalbu l-ġismek? Int. Kuljum. Inti. Inti taf li inti tista' tkun actually fil-mulej ħafna snin u għad tkun hemm xi ħaġa għal xorta waħda jista' inti tħalli u tittollera xi ħaġa f'ħajtek li inti qed tkun taxkil għalik. Ngħidu pereżempju waħda komuni, rabja. Korla. Jista' jkun inti ir-rabja tirbħek lilek? X'inhu l-frott li huwa kontra rabja? Paċenzja, ħlewwa. Il-mħabba huwa l-eruq ta' kull frott ta' narawha. Għax il-frott kollu l-eruq tiegħu huwa l-imħabba. Kull frotta toħroġ mill-imħabba. Sa narawha fl-iskrittura di. Rabja. Tqas qis ġilint qajtu ma' Kristjani u tibda tħokk rasek tgħid da mhux ħobb il-mulej, da kif ma jistax jaqaf fuq dak fuq liħor. Jew di, kif tisma' ma tistax tieqaf tqasqas. Il-tqasqas jiġifieri gossip huwa perikolus. L-Iskrittura tgħidlek min jagħmlu dan id-dnub u jibqa' jgħix fih qed ipoġġi ruħu fil-periklu. Tinsiex li l-dnub li jiena nażel li ngħix fih il-ġid huwa dnub li jiena għadni m'għandimx minnu. Allura jekk inti m'għandimx minnu, li jista' Alla jaħfillek minnu jekk inti m'intix midem minnu. Tinsiex inti ma tistax tiġġustifika dnub u tippretendi li Alla jaħfirulek. Inti tgħidlu le jiena all right b'da. Alla tgħidlek le, mhux all right.
Għalhekk inti ara u x'inhu d-dnub, once tiġġustifikaħ, ħakmek. Once li ħakmek m'hemmx maħfra liħ, għax inti m'hemmx indiema fik. Imma jekk inti tindem, u x'inhu d-dnub? Gdibt kontra tiegħi, gdibt kontra ħuk, jew gossip jgħid, jew għandek ħafna odju naqas. U x'inhu d-dnub għal jaħfillek? Basta ndimt. U x'inhu Alla m'hemm l-ebda dnub li Alla ma jaħfillekx. Li f'dak li inti ma tindimx minnu. Simple as that. Pornografija jaħfillek. Omosessualità tgħix fil-ħajja omosessuali jaħfillek. Tgħix fil-ħajja tiffornika man-nisa u ma jew mal-irġiel jew ma jaħfillek. Imma basta tindem. Imma jekk ma tindimx. Alla ma jistax jaħfillek għax inti m'hemmx indiema. U l-Vanġelu x'inhu? Ix-xandir tal-maħfra tad-dnubiet biex dawk kollha li jisimgħu iduru u jindmu u jisalvaw. Anyway. Grazzi mulej. Mela, issa ħammorru fil-ktieb ta' Mattew 12. Jiena rrid nassumi li kull minnu jgħid jiena nemmen f'Ġesù u għamel għażla x'imkien biex jagħti ħajtu l-Kristu, fl-ispirtu tiegħu huwa ġenwin ta' Kristu quddiem Alla. Però jekk intom tinnotaw, l-Iskrittura titkellem fuq Kristjani maturi u Kristjani karnali. Karnali ma jfissirx li m'intix ta' Kristu, karnali tfisser li inti tħalli il-karne tiggwidak. Matur qed tħalli l-ispirtu jiggwidak. Mela inti stess tista' tiskopri dil-minuta f'liema kategorija taqa'. Jiena x'inħalli l-Ispirtu Santu imexxini jew inħalli l-ġisem imexxini. Jekk inti persuna li tħalli l-ġisem imexxik, sewwa mela inti għadek Kristjan karnali. Karnali. Pawlu jsejħilhom trabi, baby Christians. Issa baby Christian mhux bil-fors għax għadek kif titweled minn ġdid, għax Pawlu meta ddilja mal-Knisja ta' Korintin kienu mejn 4 snin inweldu minn ġdid. U għallhom għadkom babies sal-lum. Ġejt biex nitmakom il-laħam u għad ninduna li għad baqalkom bżonn il-botin. Hekk jgħidulhom. Għattifmu, mela l-bniedem karnali, jiġifieri karnalment immexxi, iħalli l-emozzjoni tiegħu, il-ġisem tiegħu, il-ġibdiet tiegħu imexxuh, jiddettaw għalih. Il-bniedem Kristjan, it-tentazzjoni xorta jkollu, jista' wkoll anke jaqa'. Imma l-bniedem matur Kristjan jgħid li għaddi minix ħanħalli din tiddominani lina f'isem Kristu. Amen? Ġieli żbaljajtu? Olli dek jekk ġieli żbalj. Illum xi ħadd minnkom żbaljat. Forsi ma żbaljajtx konxjament, imma jista' jkun ma żbaljajt m'intix konxju. Issa tibżax, ħabexa, jekk toqgħodx tħabber rasek u tkisser rasek li inti żbaljajt x'imkien. Jekk ġeneralment l-Ispirtu Santu mal-ewwel jindikale. Sewwa, imma l-importanti inti di. Jekk tbaljajt x'imkien li kulħadd jiżbalja, mhux kulħadd jgħix fi żball, ma kulħadd jiżbalja. Sewwa, mela inti qed tgħid imma jiena di, orajt żbaljajt, u di irid nidilja magħha. Ma rridx inħalliha taħkemni. Fis-sem Ġesu Kristu. Issa bl-ċirku ta' ħbib li għandek fuq ix-xogħol, jgħidulkom mhux normali, mhux kulħadd jagħmel senna int m'intix normali. Int m'intix normali, jgħid il-dak taħdek, int m'intix normali. Anzi jekk tgħid li jien normali noffendi ruħi inhu għalija. Ma rridx inkun normali. Il-Kristjani in-nistalla mhumiex imsejħa jkunu normali. Ħa ngħid kelma fuq Filisjen, l-Aziza Filisjen oħtna li kienet fuq programm ta' televizjoni reċenti, x'kien jismu? Is-sena l-programm ma rajtux. Skoperta x'kien? Politika, skoperta, whatever, l-aperta, Popolin, whatever. Popolin. Daw iċċassaw għax qaltilhom ikkotaw il-Bibja. Filisjen, inti kellek 1100 miljun raġun, imma inti titkellem marrux ma ta' nies mejta. Tista' tippretendi li mejta jifmuk? Tista' tgħidilhom x'qal Alla, x'qal Kristu, x'qalu l-profeti, Pawla għek. Mela meta Kristjan imur l-Aziza Filisjen li ta' spiss tkun ma narawha, halleluja, u għandha l-pastor tagħha għandna ħbib grazzi mulej għalih. Amen. Imma meta aħna mmorru fuq programm, tirrealizza li inti titkellem ma' 8 nies
mejta. U mhux ħajifmu laqqas jekk jippruvaw. U jista' jkollhom ċof, kullar, ingravata u kwalinkwa tip ta' kostum. Għax jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid mill-Ispirtu talla, int karnali. Bniedem tal-ġisem, m'intix ħatifhem qattra mill-Ispirtu. Għax dik hija l-kelma talla, jekk int karnali, u nuk li nisam femmilek bil-Grek, bil-Hibru, bil-Taljan, bil-Ċanis, u xorta m'intix ħatifhem kelma? U li ħatarani mhux normali. Hemmhekk biss għandek raġun, minix. Alleluja. Amen. Halleluja! Kulħadd jgħid halleluja! Amen. Amen. Praise God. Jiena daw jinċassawni. Kif għad jinċassaw? Hello! Hello, anybody home? Bong, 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 bong. Ja ħasra. Aħfrilhom mulej għax ma jafux u laqqas għandhom ħil x'inhu ma jagħmlu. Grazie Gesù. Thank you Jesus. Amen. Għal dawk li forsi tixtiequ tarawha ħanorilkom morru. Morru fl-ewwel Korinti. Ħanorilkom. Forsi jekk hemm xi wieħed minn tal-popoli qed jara dal-programm, forsi jinnexxielu jindenja ruħu jew ruħha jew ruħhom. Forsi jibdew fitxu l-verità ħalli jsalvaw. Halleluja. L-ewwel Korintin 2 morru. Mela. Vers 10. Anzi, għan nibdew minn vers 6. Mela, nispera mal-molli ma jbiddilix il-messaġġ f'minuta. Imma msennu. Vers 6. Aħna, jiena, int, kulħadd jgħid jien, Filisjen, amen, għat insemmuk Filisjen il-lejla. Alleluja. Għal ma t-mux tamiex papratas. Ma naħfru, jak tamme paprata naħfru l-ek għaxan għobbuk, xorta għal. Halleluja. Imma aħna nagħlmu l-erf, vers 6. Fos dawk li huma perfetti ġifieri maturi. Imma mhux l-erf ta' din id-dinja, ġi dal-klim mhux għad-dinja. Aqqas l-erf tal-prinċpijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Aħna nagħlmu l-erf ta' Alla moħbi u f'misteru moħbi minn min? Min nies mejta. Huwa moħbi għalihom. Bħalma xi darba kien moħbi għalija. Hello, come on. Kien xi darba moħbi għalik. Li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu l-ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja. Mexxejja ta' mhux segwaċi mexxejja, suppost daw li huma l-orriefi ġifieri. Kieku għarfuh qatt ma kienu se jsalbu l-mulej tal-glorja u daw għadhom isalbuh sal-lum. Jekk tara t-televiżjoni Maltija tqallak ara kux qed isalbu l-Ġesu kontinwu. Umbat Malta l-problemi u tfajl qed jitkissru u żgħażagħ qed imorru fuq droga u suicide u depression. I wonder why. Għax qed tiddilha marrux ma' dan nies mejta. Anybody home? Imma bħalma hu miktub aħna nħabbru dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat u dak li qatt ma tnissel fil-qalb tal-bniedem. Dak li Alla lesta għal dawk li jħobbuh, għal dawk li jħobbuh. Inti tħobbu? Tħobbu l-Ġesu? Mela dan għalik. Alla ħbieħ minnhom imma lestiħ għalik. Alla irrevelawlna permezz tal-Ispirtu, smajta di? Għax mela la revelawlna bl-università. Minix kontra l-università, imma mhux l-università ħadalmek il-verità talla. Laqqas, skużi, b'kull rispett. Laqqas universitajiet reliġjużi. Ħafna mid-drabi huma reliġjużi li ktar jagħmlu paprati.
U jispiċċaw huma fuq it-televiżjoni jikkontradixxu l-kelma ta' Alla. U bħal Ġesu ngħidilhom intom għattanis ipokriti għax intom iġġibu t-talim tat tradizzjoni tagħkom biex iġġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla. Mur aqra kapitlu Mark 7. Intom stess iġġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla. Aħjar turu qatra biża' ta' Alla u tmexxu l-poplu ta' Alla li għandu l-ġoħa Alla ħajsalva. Ħansemmi kantant popolari ġo Malta, tabib, x'ismu? Gianluca ħansemmik, Pastor Gordon ġo ma ximil ġewwa River of Love fis-Santa Sede. Qed insemmik illum. Gianluca nħobbuk u naf li inti tħobb il-Alla. U Gianluca u l-familja tiegħu jmorru komunità fejn jaqraw il-Bibja. U kombinazzjoni d-diska tiegħu x'għamlet? X'għamlet id-diska ta' Gianluca? Rebħet! Wow! Id-diska ta' Gianluca rebħet! I wonder why! Tidnejnkom intom bil-professuri u l-mexxija ta' pajjiżna għaliex għataw poplu ġodan il-pajjiż. Meta xi ħadd jitkellem qed jindunaw li aħna Malta għalkemm ħafna għadhom m'għandhomx għarfien tal-verità, imma għandhom ħafna nies li Malta li jħobbu lil Alla. U jridu għas-sewwa. Iriduh dak li huwa qaddis, iriduh dak li huwa pur, u ma jridux dak li huwa pervers, maħmux ma jriduhx. Għalhekk diska bħal ta' Gianluca tagħmel bomba f'pajjiżna. Kif minn festival sħiħ, diska fuq il-familja, fuq iż-żwieġ, fuq il-mara tirbaħ. Don't you think that this is saying something to this nation for those who have at least one eye to see? Maħni għara ma taħsbux li ntkom wieħedkom ta' River of Love huwa fil-maġġoranza f'pajjiżna. U ma hemm ħafna River of Love qatt ma ġew f'din il-binja ma River of Love. Għax meta jarawni fuq triq, Pastor ma nitlifx program tiegħek. Kemm nuhu biex titkellem, kemm titkellem sew. Issa nagħti glorja lil Alla. Halleluja. Għajdu halleluja. Thank you Jesus. Amen. Halleluja. Qed tifhmu x'għandu bżonn pajjiżna? Nies li għamlu differenza, ma taħsibx m'intix tagħmel differenza inti ta'? Inti qed tagħmel differenza u qed iħarsu lejk. U ħafna jixtiequ għandhom dak li għandek int. Amen, mhux il-ħmiex li qed joħorġu u tħallas għaliha bit-taxxa tiegħek. Xaru każa. Issa la titeżżes Malta. Għax il-Maltemp. Għax hemm krekkjatura fl-art. Tkunu tafu għaliex. Għaw stazzjoni f'pajjiżna allaw, skużawni l-espressjana, allaw l-Alla. Programmi li allaw lill-Alla. U allaw ħafna familji Maltin u għawċin. Imbarazz ħmieċ u dranaċ. Bit-taxxi tagħkom. Morru għatu għamen number 1. Amen. Shout to Jesus. Hallelujah. Amen. Vers 10. Alla revelawlna permess tal-Ispirtu, għax l-Ispirtu jarbel kollox, saqiħ ta' Alla min qatt taraf dak li hemm moħħbi fil-bniedem, jekk mhux l-Ispirtu tal-bniedem li hemm fih. Ekku kolħadd ma jaraf dak li hemm f'Alla, ħlif l-Ispirtu ta' Alla. Aħna ma ħnadniex, jiena u int kulħadd jgħid warajja jien, ma ħadx l-Ispirtu ta' din id-dinja, imma ħadd l-Ispirtu ta' Alla biex naraf id-doni li Alla oġbu jagħtini. Dawn il-ħwejjeġ ħabbarni għalkom bi kliem li ma natallimniex mill-università u mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni.
erf tal-bniedem li huwa bluwa qudiem Alla, imma tallimnieh mill-Ispirtu u jfissirna ħwejja spiritwali lin-nies spiritwali. Il-bniedem naturali huwa tuba. Dik hija Gordon John Manche version. Iblaħ mejjet. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu Santu. Kif temmenek kint? Għamel sena program, prova femmu fuq skrittura waħda. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla. Għalih huma bluwa. Ma jistax jifimhom għaliex ħadd ma jista' mill-bnedmin naturali li jimxu fil-ġisem karnali vojta mill-Ispirtu tal-Alla ma jista' jarbilhom jekk ma jkollux l-Ispirtu. U m'għandhomx Ispirtu tal-Alla. Għax kieku fuq l-ovju ma toqgħodx tgħid inti kif temminek. Hekk tgħid il-Bibja, mur aqra qalbi tiegħi. Amen. Mela, ma dik is-side road and is-side rib ejja mmorru lura lej il-frott. Sal-pitkalija. Jaj. Mattew 3. Ħabtu pjaċir? Alleluja. Grazzi Ġesu. It-tifel tiegħi dil-ġimgħa kellu challenge miskin l-iskola, u miskin ġejta. Għax huma challenges li jibnuk u jgħinuk tindindikawlek fejn int mal-mulej. Amen? Ara ma toqgħodx gergera xi jiġi challenges sfida, dawk ġew biex jindikawlek fejn int ma' Kristu. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. U t-tifel beda jinkwieta ta' tifel li bħal speċi li ċertu ħbieb mhux ħajħobbu iktar. Issa it-tfal tiegħi huma mimlija xawar ta' maħabba kuljum. Ruxma ta' hugs, ruxma ta' kisses, ruxma ta' klim pożittiv, ruxma ta' affermazzjonijiet ta' fidi fuqhom kuljum. Qas jafu xi tfisser negattività tfal. Mhux għax meta l-ħażin ma jagħmluh ma nikkorreġihom xa, kemm nikkorreġihom malaj. Sewwa, imma min jikkorreġik għax ħobbok. Amen. Imma għalli pastor, għalli daddy, għalli jina ma rridhomx jobaduni, fuq jina nilkelmu fuq xi prinċipji. Għedtulhom ħanejli, għedtulhom xi tridu. Iħobbuk għall-gidba allura. Għedtlu jina nippreferi li jina iħobbuni għax qed il-verità. Joboduni għax qed il-verità. Milli jħobbuni għax għedtilhom gidba. Min les li jħobbok, imma basta tgħidilhom dak li jridu jisimgħu. Però dik tkun testa li ukoll. Għax kull ħaġa li tiffaċċja fil-ħajja tirrefletti biss int. Full stop. U tista' twaħħal fil-pastor, u fl-isqof, u fil-papa, u fil-gvern. Int tirrefletti, fejn int mal-mulej. Mhux fejn hu l-pastor, fejn int. Anke jekk żbalja ħadd ieħor, xorta jirrifletti fejn int. Għal dawk li intom titolbu pastor, jew brother, jew nkella meta titolbu lill-Alla. Mulej, biddel ir-raġel. Alla tgħidlek le, ma rridx. Għaliex, Lord, għax irid nirfinak. Jekk inbidlu ħanispiċċa nħandikappak. Lord, biddel il-pastor. No, thank you. I love the way I am. Hallelujah. Thank you, Lord. Bidlu l-pastor. Isma, qalbi, li l-ek ħajbiddel il-mulej, mux il-pastor. Issa, wis probabli għak jissib il-mara tejlek koblu tolbu. Halleluja. Tejdi l-kom għamlu sawma twila. Amen. Imma aħna rridu l-kulħat jimbidel tin-nota barra jien.
Tinnota li trid il-kulħadd jinbidel madwarek barra int. Imma bil-kontra ħajġri, int ħajkollok tinbidel mhux kulħadd madwarek. Trid il-passer jinbidel, trid id-dikin jinbidel, trid il-laxer jinbidel, trid il-mara jinbidel, trid il-mara raġel jinbidel, trid il-bosta xogħol jinbidel wara jgħidlek ma ħanbidel xejn, inti ħadd tinbidel. Kif ħadd tikber qalbi tiegħek? Kif ħadd immatura? Kif ħajġi format Kristu fik? Amen. Thank you, Jesus. ħares lejħuna. Freddy. Għandu 4 muscles. X'taħseb? Għax għat id-dar juqgħod jilgħab bil-remote control tal-aħħom il-muscles dar. Mur għamel ġimgħa miegħu tara kif idellaqhom il-muscles. Aħna rridu l-muscles, imma xogħod minnkom b'xi drink hekk, b'xi tequila, bil-remote control, u toqgħodu taraw il-ġim. Neħħi dik il-remote control minn idejk u dik it-tequila u muri l-erfa. Ħalli t-tella l-muscles. U jek t-tella l-muscles spirituali, ejja mela ġimma miegħi. Alleluja, teċ kemm ikollok raġġieri fuq rasek. Alleluja, għax il-frott kollu jibda joħroġlok. Nibda niżviluppa l-aħħulek waħda. Amen, u tuqgħodx tħares lejja għax anke jent l-istess bħali tagħmel kieku. Amen. Mela, Mattew kapitlu l-lida. Amen. Hawnhekk għandna Ġwan il-Battista qed jgħid il-Fariżej. Qed jgħidilhom kelma powerful. Kif għandhom jindmu u jekk vera jridu jindmu, jgħidulhom dal-kliem. Għamlu mela frott xieraq tal-indima. Ma qbattux bl-ispirtu di? Mela ħanejdilkom fin-natural. Mattew 3:8. Għamlu mela frott xieraq tal-indima. Jon kella għamlu frott skont l-indima. Bear fruit according to repentance. Innota, qabel ma jiġi l-frott, tiġi l-indima. Mera, ma nafx kemm ħallest illum dal-messaġġ. Qabel ma rridu vera jekk jiena u inti, issa l-indima ma jfissirx li noqgħod nistqar kull dnub li qatt tagħmel f'ħajti. L-indima tfisser li jiena rrid nibda billi jkolli metanoia, change of mind. Inti ma tistax qatt tindem minn xi ħaġa ħażina jekk inti din il-ħaġa ma tarajiex ħażina. Jekk jiena għajna mlu mod forsi, qed nagħmel ħanejd xi ħaġa żgħira ċuċċata, imma huwa xorta ħażin. Għajna mlu mod sigarett. Issa naf li hawn Kristjani li jħobbu lill-Alla u mhux qed ngħidlek li ħadd tmur l-infern għax inti tpejjeb sigarett, però nista' nassigurak ħadd inxtam daqs li kieku qed tgħix hemm jew għaddejt minn hemm. Imma mela inti jekk is-sigarett ma tarax ħażin, qatt m'inti ħadd indem jew ħadd biddel femtek fuq dan is-sigarett. Sewwa? Qatt m'inti ħadd fittex il-mulej jgħinek. Mhux kulħadd ta' xaw minn il-mulej jitolbu biex jgħinu u hawn ħafna ningrazzjaw l-Alla inħelsu minn sigaretti. Imma dik hija xi ħaġa żgħira, għax dak huwa dnub tal-ġisem. Dnub għaliex huwa dnub passer. Inti tista' timmaġġana Ġesu Kristu jimpejjeb. Għax jiena u inti suppost nimitaw lilu, sewwa. Mela dak li ma tarax f'Ġesu, żgur tagħmlu x'int. Simpli żgħid. U daqshekk għandek id-dottrina diġà lesta. Dak li ma tarax il-Ġesu jagħmel, tagħmlu x'int. Fosta. Imma mela biex jiena nara l-frott u ninħeles minn din il-ħaġa, l-ewwel ma rrid nara jiena rrid nibda nħares lejha ħażina b'ċertu mod biex dan is-sigarett jekk hix pornografija, jekk hix jekk hux lob tal-azzar, jekk hux ejra, jekk hux gossip, irrid nara li d-dinja ħażina. Alla ma jridix. Irrid inbiddel femti fuq. Ħalli mbagħad once li jiena nara ħażina, nibda nara l-għadawwa tiegħi, l-għadu tiegħi. It's my enemy. It's my enemy. Avolja ħafna minnkom tgħix kemm tagħmlu French kiss ma' dak is-sigaret. Tgħix kemm bitsuh. Imma bżonn ma jimpurtax. Imma you need to divorce it.
Amen. Xi ħaġa żgħira, imma xi ħaġa żgħira x'tista' tinħeles minnha. Okay? Allura inti tibda tħares lejn din il-ħaġa lilek qed tara l-għadu tiegħek. Sakemm qed tara it's no big deal u hija x'fiha ħażin. Ma tistax inħeles minnha. Femtek għadek ma biddiltix fuqha. Tifhem? Il-metanoia, repent. Imma once li inti tbiddel femtek fuqha, mbagħad tibda tara l-frott. Tibda tara li ma dix taħkmek. Dil ħaġa ma dix tikkontrolla lek ħajtek għax issa ħireġ il-frott skont l-indiema. Mela l-ewwel qabel ma nibdew vera inrabbu frott tal-Ispirtu, irridu nieħdu ħsieb l-eruq. Irridu nieħdu ħsieb l-art. Per eżempju, Mattew kapitlu 3 vers 15. Ġesu qallu, inta lissa ħallik minn dan għax jien tlieta sbat naħseb għandi skrittura ħażina, ma jimpurtax. Morru fi ktib ta' Mattew, kapitlu 12, 32. Ħalli, qabel ma nibdew nrabbu l-frott u jkollna suċċess naraw frott tajjeb, irridu nieħdu ħsieb. Naħseb ħafna Kristjani ma jaħsbux fuq għadi, ara kemm inni Kristjan 27 sena. Ma tantx smajt messaġġi fuq l-eruq meta jiġu għal messaġġ tal-frott. Ġieli notajtu? Ġieli smajt messaġġi jitkellmu fuq il-frott tal-Ispirtu. Ma qabel ma jitkellmu fuq il-frott, iridu jitkellmu fuq l-eruq. Għax jekk l-eruq huwa ħażin, il-frott ħajkun ħażin. Qed tifhmuha? Mela, Mattew 12, vers 32, 32, dan klim Ġesu. Alleluja. Vers 32. U jekk xi ħadd jgħid il xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu. Iżda min jitkellem kontra l-Ispirtu Santu ma jkollux maħfra la f'din id-dinja u lanqas fil-li ġejja. Intom tajdu li siġraja tajba jekk tagħmel frott tajjeb. Is-siġra x'tirrepreżenta? Il-bniede. Is-siġra tirrepreżenta l-bniede. U tajdu li hi ħażina jekk tagħmel frott ħażin, ovvja. Għax is-siġra mill-frott tagħha tingħaraf janisel il-lifat. Kif tistgħu titkellmu tajjeb meta intom ħażina? Unuk li titgħallem minn xi ħadd kif għandu jitkellem sew qabel ma tbiddillu qalbu. Għax mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Il-bniedem tajjeb joħroġ ħwejjeġ tajba mill-ħażna tat-tajjeb tiegħu. Imma l-bniedem ħażin joħroġ ħwejjeġ ħżiena mill-ħażna tal-ħażin tiegħu. U ngħidilkom li l-bniedem f'jum il-ħaq għad irid jagħti rend kont ta' kull kelma firħa li jkun qalu. Għax minn kliem tkun iġġustifikat u minn kliem tkun ikkundannat. Mela hawnhekk Ġesu qed jitkellem li qabel ma niddiljaw mal-frott, iridu niddiljaw mal-art. Issa iż-żerrija tiftakru f'Mark kapitlu 4, Luqan kapitlu 13, għandukom Mattaw 13, skużawni, u għandek Luqa 8 fejn jitkellem fuq l-art u ż-żerrija. Issa ħanedilkom biċċa, mhux biċċa, imma waħda mill-good news. L-eruq huwa tajjeb jekk turid miġdi. Infatti, il-messaġġ tal-lum l-isem tiegħu huwa frott imħassar jew frott immatur. Tafu d-differenza bejn frott imħassar u frott immatur? Ġieli mortu fuq xi pereżempju siġra tat-tin. U taqbad il-frotta u tkun għadha ħadra. Mhix imħassra, għadu frott mhux matur. Għax biex jimmatura l-frott, irid jieħu iż-żmien. Biex jimmatura l-frott, irid jieħu żmien. Ħadd ma jrabbi l-frott l-ebda siġra laqqas jien, għax metaforikament jien insiġra f'daw il-paraboli.
il-bniedem jieħu żmien, anzi sorry, mhux il-bniedem, il-Kristjan. Il-Kristjan jieħu żmien biex il-frott isir matur. Imma l-Kristjan ġenwin ma jistax jagħmel frott ħażin. Il-bniedem li huwa mejjed li għadu tad-dinja jagħmel il-frott ħażin. Għaliex, isimgħu għadi. Għax għal-Kristjan l-eruq huwa diġà tajjeb. Morru pereżempju Romani kapitlu 11. Romani 11. Romans 11. Ara xi tgħid l-Iskrittura. Biex jiena u inti naraw Romani 11, vers 16. Jekk l-ewwel frottu mqaddes, hekk ukoll l-aġna kollha. U jekk mqaddes l-erq, hekk ukoll huma l-frijaj. Mela, minu l-erq? Ġesu, morru Apokalissi. 5. Apokalissi 5. Thank you, Lord. Chapter 5, verse 5. Apokalissi. Fejtejdek. Imbagħad wieħed minn xjuħ qalli, tibki xejn ara lil-jun ta' tribu ta' Ġuda ir-rimja ta' David. X'in ir-rimja? L-erq, dir-rut. Ħareġ rebbieħ u jiftaħ il-ktieb u s-seba' siġilli li għandu. Apokalissi 22 vers 16 tgħid l-istess. 22 vers 16. Fejn tajtek. Jien Ġesu bat l-anġu tiegħi ħalli jiġdilkom dawk il-ħwejjeġ dwar knejjes. Jien l-eruq ir-rimja tal-familja ta' David. Mela isma'w, il-bniedem biex jagħmel frott tajjeb ma jistax jagħmlu waħdu. Irid ikollu l-ewwel l-eruq tajjeb. Mela number 1 ma nistax nippretendi li l-bniedem naturali u l-bniedem tad-dinja, il-bniedem reliġjuż, il-bniedem li m'għandux il-Kristu, il-bniedem li għadu ma twelidx minn ġdid, ma jistax jagħmel frott tajjeb. Imma jiena u inti li suppost aħna ġenwinament ta' Kristu, Alla tagħna il-grazzja biex aħna nagħmlu frott tajjeb. U frott skont Ġwanni 15 li jibqa'. Frott li jibqa'. Jekk intom tħarsu madwarkom, River of Love x'għamlet? Frott tajjeb u frott li jibqa'. U ħajibqa'. Meta l-gvern ikun waqa', River of Love ħadkun hawn. Meta l-gvern jerġa' jitla' xi gvern ieħor, River of Love tkun għadaw. Għax dan huwa frott etern. Għax ir-rimja huwa Kristu Ġesu. Halleluja. Halleluja. Għalhekk jiena u inti ningrazzjaw l-Alla li Alla tagħna kull manna bżonn biex nagħmlu frott tajjeb. Issa, ħaddikom kelma ta' kuraġġ. Taqtax qalbek għax int waqajt, għażbaljajt, dak ifisser il-frott għadu immatur. Mhux għax inti minti salvat, jew għax inti ħażin, jew għax inti mħassar, issa minnu mħassar mhux imwieled mill-ġdid. Għax inha inti twilidna minn natura talla. U natura talla mhix imħassra, hija qaddisa perfetta u ġustifikata. Amen. Imma jiena u inti li mwilda mill-ġdid, dawk li intom għattu iva mulej Ġesu kun is-sit il-mulej u s-salvatur ta' ħajti. Ġesu ir-rimja l-eruq ta' David, jammar fik. Allura issa l-frott jibda jikber minnu. Amen? Jikber minn dak l-eruq. Halleluja. Thank you, Jesus. Morru Mark 4. Worship. Mark 4. Jinkoraġġikom dal-messaġġ? Ġifieri, taqtax qalbek għax inti għadek minn tara ċertu affarijiet, jew tħossok dajjef. Dak isisser li inti qiegħed fi proċess.
اسمعوا xħajdilkom bl-Ingliż. Failure does not spell final. Did you get it? Failure does not spell final. Għax żbaljajt u għajt ma jfissirx kapot issa daqshekk. Erġa' il-frott għadu immatur. Imma ġej żmien when you will not fail anymore. You will not fail in that area. M'intix ħaterġa' taqaf dik l-area, m'intix ħaterġa' taqaf il-pornografija, m'intix ħaterġa' taqaf id-droga, m'intix ħaterġa' taqaf is-sesswalità u perversjoni, m'intix ħaterġa' taqaf il-gossip, m'intix ħaterġa' taqaf fil-sin twil u ħażin, m'intix ħaterġa' taqaf l-żżomm f'qalbek le. Il-frott għadu matur. Kompli jikber, kompli ħalli l-frott talla fik. Jimmatura. Amen. Għalhekk jiżbaljaw il-Kristjani li għax issa sibt il-Kristu immur niftaħ knisja. Għanna kopja hawnhekk qed nistennew the right season fejn jridu jagħtu testimonjanza, jridu jredu dan il-pajjiż. Għax qalbhom kienet għal Alla imma qabżu l-istaġuni. Fil-ktib tas-Salmi kapitlu 1. Morru naraw Mark l-ewwel, morru naraw Mark, mbagħad is-Salmi wieħed nispiċċaw nitolbu. Mark 4. Thank you, Lord. Mela l-frott tiegħu tiegħek joħroġ minn relazzjoni ħajja dbaqbaq fi Kristu. Amen? Kollha kemm aħna żbaljajna, ma jfissirx li inti issa ikkondannat, ma jfissirx li issa tlift is-salvazzjoni, tfisser li maybe forsi provajt taqta l-frott kmini wisq. Ħalli l-mulej jaħdem fih. Meta jiġi challenge, per eżempju jgħidu, mhux għax jiena ma nifhimx fil-frott u imma jgħidu il-larinġ tajjeb taf x'għandu bżonn? Il-maltemp biex insir larinġa tajba. Vera dik għal dawk li jifhmu? Jgħidu larinġ biex isir larinġa tajba, juicy u tajba. Iktar ma jkun maltemp, iktar il-larinġa il-frotta ssir tajba. Għatifmu? Għandu bżonn il-frott tiegħek għandu bżonn ix-xita, għandu bżonn ir-riħ, għandu bżonn ir-riflu, għandu bżonn is-sajjetti. Żomm ma' Kristu. M'intix ħadd titqaċċad. Ħadd kompli ssir. You're being cooked. Tinqatax għalissa, tħallix taqtax qalbek. Alla qed jaħdem fik. You are under construction. Alleluja. Frotta Mark 24, kapitlu 4, versu 20. Dawk imbagħad li jinżeraw far tajba huma dawk isimgħuha. Kemm Amerikom tridu trabbu frott tajjeb fil-ħajja tagħkom. Come on, kull wieħed minnkom. Dawk imbagħad li jinżeraw far tajba għall-kelma talla, iż-żerrija, huma dawk li jisimgħu l-kelma. Intom ar tajba. River of Love ar tajba. Alla żrakaw, żera l-kelma tiegħu fik. U intom il-qajtuha min jilqaħħa. Dawn huma li jagħmlu l-frott. Min minnkom ħatamlu 30, min minnkom 60 u min minnkom 100. Għax intom dak il-poplu li nżrajtu far tajba. Il-kelma talla f'qalbkom sabet art tajba. Li kieku mhux hekk ma tiġuċaw ġimgħa wara ġimgħa, tevanġelizzaw, titolbu, titħeġġu għall affarijiet Alla. Għax għandek qalba tajba. M'intix hawnhekk b'kombinazzjoni. Halleluja. U Alla tjara. U Alla mhux ħajaqta' qalbu minnek, taqtax qalbek minnek. Amen. Mela frott tajjeb jiddependi minn kemm is-siġra hija tajba, minn kemm l-art hija tajba, kemm qalbek tintela bil-kelma. Ħatamel frott tajjeb. Fil-ktib ta' Efesin 3:17
3 vers 17. Għattu pjaċir? Grazzi Ġesu. U Kristu mela, ħana mela minn vers 15. Jien ninżel għal-kubtajja qoddim il-missier li minnu tiħu jisima kull familja fis-sema u fil-art. Biskont il-lana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaqqa fil-bniedem ta' ġewwa. U li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom. Ara minn fejn ħajtlu l-frott fil-imħabba. L-eruq tagħkom fil-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. Illum għaw xaħat jgħid li passerina kont qed naqta' qalbi. Għax għaw xaħat minnkom jgħid kont qed naqta' qalbi jolli dej. Kun onest miegħi. Kont qed taqta' qalbek għax tgħid taħseb allurejna mhux vera Kristjana, mhux vera Kristjan. Il-frott għadu immatur. Għadu ma sarx. Jista' jkun li forsi il-frott, ċertu frott matur f'ċertu erja, imma immatur f'ċertu erja oħra. Alla mhux ħaqta' qalbek minnek, Alla mhux ħajqaċtek. Hemm min jiġi mqaċċat. Imma l-Iskrittura tgħidlek dawk li ma jagħmlu l-ebda frott. Jew jagħmlu frott ħażin. Imma dak mhux hekk il-Kristjan. Intom ma nistax tagħmlu frott ħażin għax l-eruq huwa tajjeb. Xi kultant aħna naħsbu li Alla huwa ibes magħna, mhux Alla huwa ibes miegħek, inti ibes miegħek. Jien ibes miegħi. Għax jien xi kultant meta nisbalja nibda ngħid imma possibbli Alla daqshekk tajjeb biex ħafilli. Imma ekku, għax la inti qed minn qalbek mulej jaħfilli, Alla ma għadx argumenta miegħek, dan. Imma għalija it's not done yet għax għadni ma ħassajdix. Naħseb, imma Alla ma jimxiex bil-ħass u laqqas bil-gass. Jimxi, jien ngħidha il-kelma tiegħi tfissir fik eruq tajjeb. Ġesu huwa l-kelma, il-kelma ħajja tinżara f'qalbek eruq tajjeb biex issa bil-grazzja tiegħu inti trabbi frott u frott li jibqa'. Amen. Alleluja. Għatu ċebxi pal il-molek. Għajan umu bil-wif għazza saħwa. Itolba mi għajn stess. Għaw xaħat li pastor dil-kelma kienet ta' kuraċċa li għolli dik. Għaw xaħat inkoraġġidek dil-kelma? Actually, inkoraġġit li. Inkoraġġitni. Għaxħana xkultant we are hard on ourselves. Iżda mux għadnejlek ġustifika l-ħazin. Imma Alla, aħna iktar ħarx ma' nfusna mill-li Alla maħna. In-nota. Kem tħobbom mill-ulidek in? Kem tħobbom mill-ulidek? Immaġina jina u inti mħassrin u ħazin, ġifiri, bħalma jgħġesu, intom li intom missijiet ħazina. U kol ta' futatu dak li għatajja potaġit il-ulidkom, kemm aktar il-missijiet, kemm aktar il-missijiet. Amen. Alla jħobbok u mux ħajata qalbu minnek u jibqa jġri warajk. Oh, stop running because he's faster. Amen. Come home to Jesus. Amen. Għaw xaħat jgħidli passer lejla nishtiq għall-ewwel darba nagħti ħajti lill-Kristu. Jew nixtieq nagħmel recommitment tiġdid tal-fidi tiegħi ma' Kristu. Għaw xaħat jgħidli jiena lejla nixtieq nagħti ħajti lill-Kristu. Għaw xaħat lejla. Olli dik. Grazzi Ġesu. Amen. Welcome home, my dear precious brother. You are precious to me, but you're even more precious to the Father. Amen. Grazzi Ġesu. Għaw xaħat ieħor. Amen. Ejdi talba warajk, poġġi jdek fuq qalbek issa stess. U fejn inti li inti fuq YouTube, televizjoni, Facebook, ejdi talba warajja minn qalbek. Tħallix ix-xitan jikkundannak jew il-kuxjenza tiegħek. Alla jħobbok u Alla mhux ħajaqta' qalbu minnek, full stop. That's it. Li maħabba tiegħu hija ilin ħafna ikbar milli x'nifhem jiena u int. Issa mhux qed jgħidlek li huwa il-ħażin huwa tajjeb, imma Alla ma jaqtalekx qalbek. Amen, ejdi talba warajja, jgħidlu missi qaddis. Grazzi tal-inħabba tiegħek. Illum naraf li minajrek jiena ma jien xejn u ma nista nagħmel xejn. Għandi bżonnok mulej f'ħajti. Għandi bżonnok f'kull erja ta' ħajti. Mulej qaddis meta jiġu challenges niftakar li jinti taħdem fija opra li ġib glorja lill-ismek. Ġesu, kun is-sit tiegħi, kun is-salvatur tiegħi, salvani mulej. U għaxsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej.
imlini issa stess bil-Spiritu Santu. Billum il-qoddim Ġesu. Ħampoġġi il-fiduċja tiegħi, it-tama tiegħi u l-fidi tiegħi fik Mulej Qaddis. Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj, int li mittalija fuq is-salib. U li fuq is-salib ġarrejt id-dnubiet kollha tiegħi, il-mart kollu tiegħi, kull saħta li kelli fuq ħajti inti ħadta Ġesu. Li bil-permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek, permess ta' dawk il-prezzjużi ġrieħi tiegħek, jiena kont infejjaq u jiena llum salvat. Illum għandi l-ħajja tgħidha dejjem. Illum jien maħfur minn dnubieti. Illum jien ta' Ġesu. Niġħad lid-demonju, niġħad il-lagħdu, niġħad kull kundanna, niġħad kull gidba tal-għadu. U naċċetta li jiena maħbub minn missier. Jien maħbuba minn missier. Jien maħbub u Alla għadu ma qatax qalbu minni. Grazzi Mulej tal-imħabba kbira tiegħek lejja f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Għatu ċabxejpa kbira lil Mulej. Amen. Alleluja. Eżis aħwa Maltin u għawċin fuq YouTube, fuq Messenger, fuq Facebook, fuq televizjoni. Il-Mulej uħobbok, il-Mulej ma xħajqa qalbu minnek, tkunx ibes miegħek innifsek, il-ħażin jgħidlu ħażin, imma indem jekk qed tiżbalja x'imkien u Alla jagħtik il-paċi u s-serħan tal-qalb. Ejja ntaqgħu kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib ġewwa River of Love, fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-pija narakom. God bless you. Ciao ciao.